Fil-każ Tonio Fenech m'għandu xejn xi jżid u fejn issemma Beppe Fenech Adami jgħid li l-gvern irid jintimida lill-oppożizzjoni. Fiż-żewġ każi hemm ħaġa waħda komuni. Id-deputati ta' Simon Busuttil qegħdin jissemmew f'każi serji internazzjonali u l-kap tagħhom qed jiddefendihom. Din id-difiża Busuttil komplija wara d-diskors tiegħu fil-Parlament fejn qal li l-pajjiż għandu jkollu tmexxija nadifa. Iżda minkejja li isem il-viċi kap tiegħu issemma f'investigazzjoni kbira dwar ħasil ta' flus jibqa' jiddefendih. Għalih il-każ li kien irrapportat minn midja indipendenti huwa att faxxist. Biex jintimida lil xi ħadd fl-oppożizzjoni, biex jagħlaq ħal lil xi ħadd illi qiegħed jikkritika lill-gvern u għadt li dan huwa att faxxist. U fil-waqt li l-każ fejn issemma Fenech Adami oriġina mill-Olanda, dak ta' Tonio Fenech iddomina l-aħbarijiet fl-Iżvezja. Pensjonanti kellhom it-tifdil tagħhom meħud minn kont tal-ieħor b'mod li allegatament huwa fraudulenti. U Falcon Funds illi qed ikunu investigati għandhom direttur lil Tonio Fenech. Minkejja li minn meta Fenech tkellem l-aħħar b'investigazzjoni bil-Pulizija, Simon Busuttil ma jridx jieħu passi. Fil-każ ta' Tonio Fenech, naħseb illi Tonio Fenech wieġeb ripetutament, pubblikament, fid-dettall dwar il-kwistjoni tiegħu u naħseb illi fuq ir-risposta dettaljata tiegħu m'għandi assolutament xejn xi nżid. Huwa ċar li minkejja li fl-aħħar xhur tkellem ħafna dwar kif wieħed għandu jissospendi ruħu jekk tkun għaddejja x'investigazzjoni, Busuttil qed jaħsibha differenti dwar il-membri tiegħu. X'passi se tieħu, Dr. Busuttil? Tista' tgħidli x'passi se tieħu?